Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ kelinu żammit. Ħutjejjew inkomplu din il-mixja ta' stennija, inħejju ruħna biex id-dawl ta' Kristu jdawwal il-ħajja tagħna. Nilqawh f'ħajjitna u narawh f'ħutna. U għalhekk dawn ħsieb f'moħħna u f'qalbna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Kristu Ġesu li sirt bniedem bħalna fil-ġuf safi tal-Verġni Mbierka, Kristu ħniena. Mulej, int il-ferħ ta' dawk li jilqawk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej, ilqa' it-talb li aħna l-poplu tiegħek qegħdin nagħmlulek biex kif nifirħu bibnek il-waħdieni fil-miġja tiegħu fostna bħala bniedem, hekk ukoll niksbu l-premju tal-ħajja ta' dejjem meta jiġi fis-seta tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-anja tal-anjiet. Leħen il-maħbub tiegħi. Araħ u ġej jaqbes fuq il-muntanji, jitqabes fuq l-oljiet. Il-maħbub tiegħi qisu xi għażdiela jew ferħet xrief. Hemm huwa wieqaf wara l-ħajt tagħna, iħares minn ġottieqa u jarrex wara l-gradi tal-ħadid. Qabad jitkellem u il-maħbub tiegħi u qiegħed jgħidli, maħbuba tiegħi, ejja sabiħa tiegħi. Għaxara, għaddiet ix-xitwa, spiċċat ix-xita, marret. Fuq l-art ġader il-wart, iż-żmien tal-għana wasal. Fuq artna nstama leħen il-gamiem. Diġà beda mit-tin ħireġ il-frott. In-nwar ta' dwieli ixerret riħa ħelwa. Maħbuba tiegħi, ejja, ġmil tiegħi. Ħamiema tiegħi ġewwa xquq tal-blat, moħbija ġor xirdum. Urini wiċċek, semmali leħnek, għax leħnek ħlejju u żbejjaħ wiċċek. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej għannulu għanja ġdida, ngħidu. Għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej għannulu għanja ġdida. Faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra. Għannulu fuq l-arpa baxar kordi. Għannulu għanja ġdida, doqqulu bis-sena u bleħen qawwi, ngħidu. Għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej, għannulu għanja ġdida. Imma l-fema tal-mulej tibqa' l-dejjem, minn żmien għal żmien, il-ħsibijiet ta' moħħu. Ħin il-ġens li l-mulej walla tiegħu, il-poplu li juważel bwirtu, ngħidu. Għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej għannulu għanja ġdida. Ruħna tixxenna għal-mulej u lajnuna u t-tarka tagħna. Fih jinsab lena ta' qalbna fl-isem qaddis tiegħu u t-tama tagħna, ngħidu. Għannu ġusti bil-ferħ lill-mulej għannulu għanja ġdida. Inqumu għall-Evanġelju.
u xemx tiela, dija tad-dawl ta' dejjem u xemx tal-ġustizzja. Ejja, u dajju lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil-Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta imtliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jomm il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħini dik li jemnet li seħ kull ma bagħat jgħidilha il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Dak kollu li hemm fl-Antik Testament eżies isib il-qofol tiegħu fi Kristu. Raw il-kontinwità kif wieħed iħabbar lill-ieħor. Fl-ewwel qari meħud mill-ktieb tal-Anja tal-Anjiet li huwa ktieb mibni fuq l-esperjenza ta' żewġ maħbubin fejn Alla nnifsu ixebbaħ lilu nnifsu b'mal-għarus u l-poplu ta' Iżrael meqjus bħala l-għarusa il-maħbuba tiegħu anke jekk kien għax jisibu anke fl-Antik Testament, anke jekk din l-għarusa tiegħu mhijiex fidila għan imħabtu. U jekk għattu attenti għall-ewwel versi ta' dan il-ktieb, leħen il-maħbub tiegħi. Araħ u ġej jaqbes fuq il-muntanji, jitqabes fuq l-għoljiet. Il-Vanġilu tal-Luqa. F'dawk il-ġranet, Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għoljiet f'belt tal-Ludija. Marija hija dik li ġor il-maħbub tal-bniedem. Jekk l-Anja tal-Anjiet qed jgħidilna li il-maħbub mar jimxi jaqbes l-għoljiet biex jiltaqgħu isib il-larostu, hawnhekk dan isib il-qofol tiegħu fil-figura ta' Marija li jiġġor f'ġufa il-verb, il-kelma ta' Alla li saret bniedem. U tmur biex turi l-imħabba ta' Alla li għandu lejn il-bniedem u twaslu fid-dar ta' Zakkarija u Eliżabetta. U Eliżabetta timtela bil-ferħ u tinfex fajta kbira u tgħid: Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Inti imbierka għax dak li qed iġġor fil-ġuf huwa l-imbierek, huwa l-qaddejs, huwa l-maħbub tal-bniedem. Dan kollu eżies jiġri wkoll fil-ħajja tagħna. L-ewwel qabel kollox jeħtieġ li aħna wkoll
inkunu umli kif kienet l-umiltà ta' Marija u l-umiltà ta' Eliżabetta. Araw Eliżabetta xtejt, min fejn ġini dan li jom sidi tiġi għandi. Eliżabetta tħossa mhijiex denja li tilqa l-preżenza ta' Alla. Kieku kienet fostna llum, kieku naħseb mill-ewwel konna nxandru dirett fuq Facebook ħajarawna n-nies ora kemm qegħdin nagħmlu affarijiet. Eliżabetta le. Eliżabetta tingħalaq fija nfisha, tidħol f'dara imma tidħol fija nfisha fil-persuna tagħha. U waqt li wkoll għaddejja minn din l-esperjenza f'ġufa ta' ħajja, tgħid imma jien x'għandi aħjar minn oħrajn. Għalfejn il-mula jażel lili. Minejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi. Biex nagħmlu dan eżies, biex inkunu umli, irridu nintebħu xi ħaġa li huwa l-Ispirtu ta' Alla li jmexxina u mhux aħna. L-ikbar żball tagħna tafu x'inhu? Li ħafna drabi naħsbu li l-ispiritwalità tagħna nibnija jien. U hemmhekk mill-ewwel turi li qed tiżbalja. Għax int m'intix tħares lejn dak li ġej biex jagħmlek qaddis. Inti m'intix tiftaħ qalbek biex tħalli d-dawl ta' Kristu idawwal lilek. Imma inti taħseb li inti diġà imdawwal u allura hu għandu jiġi għandek bid-dritt. Mhux ta' bxejn aħna. Qabel ma nitqarbnu, il-liturġija hawn u s-sabiħ ta' Ħeżies li għandna ħafna drabi imma mbagħad nidrawhom l-affarijiet. Ftit qabel nitqarbnu, aħna x'ngħidu? Ma jistħoqlejx mulej li tiġi, li tidħol għandi, li tiġi f'dari. Ejjew eżies, nitolbu hekk l-għajnuna u l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ħalli dan il-miliet ikun tassew miliet li lilna mhux sempliċement il-darna, id-dar tal-ġebel, imma lil qalbna ifawwara bil-ferħ tiegħu, bil-preżenza ta' Alla. U bħal Eliżabetta jiena u int nista' ndur fuq il-mulej u ngħidlu imma kemm tħobbni. Tassew inti l-maħbub tiegħi. Tassew inti tħobbni li għaraft tiftaħ il-bibien, tgħaddi fl-ewwel qari jgħidlek tgħaddi minn bejn ix-xquq tal-ħadejt. Tgħaddi kull ostaklu biex tiltaqa' miegħi. Dan hu l-miliet. Alla li jiċċekken u jsir l-aħħar wieħed biex il-bniedem jista' jilqgħu, jista' jsibu. Il-ħajja ta' Marija kienet ħajja taħt id-del tal-Ispirtu Santu. Anke Eliżabetta, jekk kienu tajtu f'dan il-qari, Eliżabetta malli semet it-tislima ta' Marija, Eliżabetta imtliet bl-Ispirtu Santu. Mingħajr l-Ispirtu Santu ma nistgħu qatt nilqgħu fina u nintebħu bil-preżenza u l-imħabba li għandu lejna. Ħajkompli jkun id-dawl tal-Ispirtu Santu li jdawwalna, li jħeġġeġ il-qalb tagħna, li jagħtina l-qawwa biex dik il-kelma li nisimgħu tal-Evanġelju issir kelma ħajja. Kemm inweġġa
hija ħaġa normali għax aħna wkoll tad-demm u l-laħam, imma dan juri kemm għadna l-bogħod, kemm irridu naqtfu, kemm irridu nimxu il-kol kemm aħna flimkien. Meta xi ħadd jiżbalja, spiss aħna nħobbu ngħidu lil xulxin, basta jmur il-Knisja. Xi fisser dan? Mhux għax irrid nikkundannah, imma dan ifisser li għadna ma interjorizzajniex, ma daħħalniex f'ħajjitna, għadna qisna ngħixu żewġ ħajjiet differenti. Fil-Knisja ngħix mod u id-dar ngħix mod ieħor. Fil-Knisja nġib ruħi mod u fit-triq nġib ruħi mod ieħor. Xi fisser? Ifisser li jiena qed nibni ħajti fuq dak li jgħidli moħħi u ma nħallejx il-kelma ta' Kristu tibnini, mhux jien nibni, huwa Kristu li jibnini. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Il-mulej Ġesu huwa mimli bil-ferħ għax ġej jiltaqa' magħna. Iju aħna wkoll nimtlew bil-ferħ bl-għajnuna tal-Ispirtu biex il-laqa tagħna ma' Kristu tkun laqa vera. Ngħidu flimkien temm mulej ix-xewqa ta' dawk li jittamaw fik. Temm mulej ix-xewqa ta' dawk li jittamaw fik. Inti tafu mulej li x-xewqa unika tagħna huwa int. Għamel li l-Knisja tiegħek permezz tax-xandir tal-kelma tkompli twaslek fil-qalb ta' kull bniedem kif waslitek Marija għand Eliżabetta. Nitolbu temm mulej ix-xewqa ta' dawk li jittamaw fik. Biex it-twelid ta' Ġesu Kristu iġeddet lid-dinja ta' żminijietna, ifejjaqa mill-ġrieħi tal-egoiżmu u tad-dnub. Nitolbu. Għal-maħbubin, għall-arajjes insara, sabiex jibnu ir-relazzjoni ta' mħabba tagħhom, tkun relazzjoni vera, responsabbli u mibnija fuq il-preżenza ta' Kristu. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej nissel fi qlubna, fil-familji tagħna, il-ferħ tiegħek. Ħadd tkun il-kelma tiegħek dawl għal ħajja tagħna. Nitolbu. Nitolbuk mulej li jittemm ix-xewqa tal-morda tagħna. Għamel li huma jħossu il-faraġġ, l-imħabba f'dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talba personali tagħna. Ħaffef mulej u ejja żurna bil-ferħ lilna f'qajrin tiegħek, imlina bil-barka tal-Ispirtu Qaddis tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ija fosna mulej, biex kif
itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem mulej lejn il-Knisja tiegħek u wilqa l-offerti li qiegħda tagħmellek għax kontent fil-ħnina tiegħek li tajta l-grazzja li toffri jomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-Om Verġni stennietu bl-akbar għożża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u urieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżirx tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-iżerxti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek hemm xarda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
il-mulej, il-maħbub tagħna ġej biex jingħaqad għandna, biex jidħol f'darna. U għalhekk ejjew aħna wkoll nuruh ix-xewqa tagħna li aħna lesti li nilqgħuh billi fit-talba li tagħna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ngħidulu bil-miftuħ ċarru tont. Ħadd iġi salt nagħtek. Għandna bżonnok. Saltan int f'ħajti, mhux jien inkun is-sejt ta' ħajti, kun int is-sejt li tmexxi kollox. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu il-maħbub tagħna, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Iżda kelma waħda ruħi tkun minn fejn.
Il-mulej ġie fina f'dan is-sagrament tal-Ewkaristija. Ġie fina biex aħna bħal Marija nieħduh fid-djar tal-oħrajn. U nieħduh fid-djar tal-oħrajn kejf? Billi nurruhom l-imħabba. Billi nkunu kapaċi niwasslu il-maħfra. U l-maħfra mhux bil-qawwa tagħna, bil-qawwa tal-Ispirtu. Għax il-bniedem mhux kapaċi jaħfer. Imma bl-għajnuna ta' Alla, l-għajnuna tal-Ispirtu Santu, twassalna biex naħfru. Jew hekk nitolbu biex dan il-miliet l-mulej jagħmel minna tassew strumenti tal-paċi tiegħu. Kif kien tant iħobb jitlob San Franġisk tas-Sisi. Għamilni mulej strument tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Għamil mulej li l-poplu tiegħek isib dejjem ħarsien qawwi f'dawn il-misteri qaddisa li fihom jieħu sehem u li bit-tieba sħiħa joqgħod taħt is-seta tiegħek ħalli jikseb dejjem iżjed is-salvazzjoni fir-ruħ u l-ġisem bi Kristus Siedna. Kejjew ngħidu flimkien tliet Avamarijiet il-Omna Marija jitolbuha biex dak li għamlet mal-Eżabetta tagħmlu magħna tkompli twaslilna il-preżenza ta' bina Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.